Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Dacia Malta, KFC, Welby's Supermarket, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Valletta Glass. Smaġo, il-post tal-qawra. Mux aħjar nikru ħajt. Muħallini ma diġa btiġġenta. Ma mux naplikaw għall-iskema tal-Housing Authority, nikru biex nassistu. Għandek 6 xhur ħaras minn qudiem. Mbagħad għandek 10 snin garantiti u tajjeb taf x'inhi imma li tulek lura bla ebda ħsara, ġifieri tulek lura tal-ekwali. Żgur minn dak li għattajt. Mela għada, morru l-autorità tad-djaru. U lex immorru l-Housing Authority. Naplikaw online ara il-website hija housingauthority.gov.mt. U l-lummi għaj għandi l-Rodjen Polidano. Kif jafa kulħadd imma Rodjen ta' TikTok. Għaxina fil-fatt qabel ma bdejna, saqsejtek, lex kull jomok. Għax ma tanxider. Le, għaxina Rodjen ta' TikTok. Iġibdi Rodjen ta' TikTok inti bdiet. Fil-verità, bdiet minn il-Covid, konna meta kien kulħadd maqful id-dar. Bdejt nagħmel xi videos fuq TikTok u xiftit lemmu law bdew tajn il-followers, qed nieħu pjaċir nagħmel dawn l-affarijiet. Imma mbagħad kif ġejt fuq TikTok Rodjen qiegħda biss. Imma mbagħad kif ġejt biex neqleb meta bdejt fuq il-pjattaforma ta' Instagram speċjalment qisni ridt in-nies li jkunu jafu li jiena Rodjen li nagħmel it-TikTok għax kelli diġà sew followers fuq TikTok, imma fuq Instagram kelli xi 200, allura qisni rid nitfa' dik ix-xi ħaġa illi hija dik Rodjen ta' TikTok. X'kien il-raġuni għalfejn kont tagħmel it-TikToks? Ara jiena minn dejjem inħobb nirrex nħobb indaħħal ġifieri il-familja ta' dadi tiegħi kienu jieħdu sehem fil-karnival, teledrammi dak iż-żmien in-nannu. Allura qisni minn dejjem kont nieħu pjaċi b'dawn l-affarijiet. Issa mbagħad fi żmien il-Covid konna d-dar ma tafx ħadaqbad tagħmel, kulħadd imsakkar. Kulħadd beda jitfadaw it-TikToks u hekk u tifra tagħmel it-trends, u mbagħad bdejt indaħħal it-tifla wkoll u bdejt nieħu pjaċi, fimt hija xi ħaġa li vera nieħu pjaċi. Issa fuq TikTok kulħadd jafni li nagħmel il-videos ħafna bħala komedi. U mbagħad minn hemmhekk ix-xifti għajna naqra għall-Instagram u Facebook. Instagram ovvjament bdejt fuq affarijiet illi kont ħanibda self-employed tax-xogħol tiegħi, rrid naqra marketing, qed ħanipprova fuq Instagram, però mbagħad ovvjament il-videos kont nitfaħħom ukoll fuq Instagram u bdew trejn il-followers u issa spiċċajna kuljum. Rodjen ta' TikTok fuq Instagram u Rodjen fuq TikTok. Hemm il-Facebook ukoll għax inkella jieħdu għal-jum il-followers ta' Facebook. U fuq Facebook Rodjen ta' TikTok qiegħda. Le, fuq Facebook Rodjen Polidano. Rodjen Polidano. Tajjeb, jiġifieri għandek 3 platforms u kollha ismek differenti. Rodjen Polidano, Rodjen ta' TikTok. Tajjeb. Però mela qed tgħid li tuħu pjaċir ta' pjaċir in-nies, tuħu pjaċir id-daħħaq. Pero meta jiena poġġejt miegħek u tkellimna fuq inti it-tfulija tiegħek, mhix qed ngħid li ma kellek tfulija sabiħa, kellek tfulija sabiħa, però kellek id-batijiet li forsi ta' tfal ma nindunawx li għaddejjin minnhom. U jistgħu jaffettwawk fil-futur. U jaffettwawk. Inti mela meta il-ġenituri tiegħek isseparaw, inti mort tgħix mal-papa. U di kienet xi ħaġa li jiena fil-fatt saqsejtek għatlek mhux is-soltu li tfal imorru mal-papa. Eżatt. Però ovvjament kif forsi kulħadd jaf il-liġijiet dejjem jinbidlu. Issa dak iż-żmien li jiena kelli 6 going on 7, il-liġi kienet tajt dak iż-żmien illi
jekk persuna relevanti jekk hux l-om jew il-missier imur jgħix ma' partner ieħor, in-naħa l-oħra ħajkollha iktar konsens ta' tfal qisu taf kif, allura dak iż-żmien il-mami iddeċidiet illi għamiet dak iż-żmien mu ddeċidiet illi tmur tgħix ma' partner, allura qisu mhux rebaħni imma jiena mort ngħix. Automatikament Madda. ġejt. Eżatt. Jiena lija inġustizzja kbira għax relazzjoni ta' kulħadd taf tispiċċa. Mhux hekk? Eżatt. U jekk forsi tiltaqa' ma' xi ħadd ieħor li forsi itik iktar wens mill-partner tiegħek minħabba whatever the reason, Eżatt, eżatt. dak mhux jiġifieri li f'daqqa waħda inti m'intix tajba biex tkun Om. U illum il-ġurnata ngħid illi dak iż-żmien imnalla anyway illi missieri seta jirranġaw u kien good father figure anyway, għax kieku ma nafx kien jiġri minni. għax jiseku biex xogħol fejn ħadd Eżatt, kien hemm in-nanna tiegħi jalli għafilla, ġifieri magħha konna ngħixu, id-dadi ma' nanna u n-nannu. Kemm kellek żmien dak iż-żmien? 6. 6. Jeżatt huma ssaparaw f'Jannar u f'Mejju għamilt il-praċett. Tista' tgħidli kif Rodjen ta' 6 snin li filli mal-mama u mal-papa f'daqqa waħda bla mama. Kienet kera. U l-affarijiet, jekk tgħidli xkilt il-bieraħ, ngħidlek insejt. Niblenkja. Imma ċertu affarijiet ta' dak iż-żmien niftakar l-aħħar ġurnata illi l-mammi kienet ħatitlaq, sorry. Fej konna noqogħdu kellna isamera, tamilli malju, u qalt li imbagħad inġempillek. U daqshekk ma rajtix iktar. Għamilt. Naħseb għamilt sena u nofs. Kienet telqet. Ovvjament mbagħad kont inċempilla, però għax ma rridx impenġi l-mami kera. Le. Il-mami apparti kienet għada zaħira, kienet momija, pero kella li kratax un spiċċat merħba bik, niftakar il-papa kienu wassanni biex naraħħa merħba bik. U kemm kellek żmien ġvif dik is-sena? 8. Ġifieri kont imur nara l-mami, merħba bik, ġo kamra, kont ngħidha fejn ġejja. So, ma tqalx kienet sabiħa. U missier dak iż-żmien kien xorta dejjem jissapportjani għalkemm kien għala d-daqqaw minnaħa tal-mami, qatt ma qalli xi ħaġa kontra u kien jgħidli ejja waqslek. Ġieli kont ngħidlu uf dan id-dejja hemmhekk, kien jgħidli no, illum irridu morru naraw il-mami. U mbagħad tikber iktar, però still sa 14-15 kont għadni in denial. So In denial ta' xiex. mhux ma kontx naf x'inhu jiġri, imma qisek trid ma tkunx taf kif ħadd taċċettaħħa illi ta' 7 u 8 tagħmel sena u nofs. Biftit kuntat mal-mami tiegħek. Naħseb jidħol. U llum illi għandi tfal, nifhimha iktar. Ma nafx kif. Jiena anki llum il-ġurnata nista' naslu għalija nagħmel jumej ukoll tkun ħattin rasi, wara l-iskola nċempillhom mill-ewwel aħseb u wara, però xorta ma nitfax il-ġebla kollha fuq il-mami għax kellha l-problemi tagħha wkoll so. Naħseb inti meta kont żgħira kont tħoss dik għax aħna meta nkunu żgħar maħniex kapaċi nifhmu minn dak li forsi għaddejjin il-ġenituri tagħna. Allura inti l-ewwel ħaġa li tagħmel titfa' t-tort fuqek. Mhux hekk. Tajt jien qed nagħmel xi ħaġa ħażina. Eżatt. U naħseb anki s-sens ta' abbandun li abbandunat. Ma tkunx tista' tifhmu fil-verità għalfejn ovvjament moħħok jibda jgħid x'ġara bejn il-mama u l-papa. Tortijaj, forsi jien għamilt xi ħaġa, ma tridx tarani. Mbagħad jibdew kif tibda tikber naqra iktar fil-każ tiegħi il-mama mbagħad kienet ħarġet pregnant minn tal-partner li kellha dak iż-żmien. Jiena mort nifraħ ta' tifla li jien mad-dadi, għal-mama ħajkollha baby u hekk, id-dadi minn banda l-oħra kien għadu għaddej bil-depression tal-breakup tal-mami, jiena ta' ħejt
qed nifraħ. Imma ovvjament illum il-ġurnata nista' nifhmu l-missieri li għalih da oħra. Kien għadu għet jipproċessa l-affarijiet għax ma tantx kien hemm ħafna żmien. Imma taf kif meta tkun tifla trid tippruva tifhem ħafna affarijiet, qed tifraħ b'ċertu affarijiet minn banda l-oħra qed tara l-missierek kif inhu ommi mhijiex qiegħda f'sitwazzjoni tajba laqqas, so tippruva taqqad kollox. Però dak iż-żmien il-papa kien għal-ħars ma kienx. So kien ta' spalla u kif tiddeskrivi ġifieri lill-papa tiegħek li tgħidli li inti kontejx mal-papa u man-nanna. Ejwa. Li ġifieri meta tili jiena vera li u kellu partner eventwalment. Ndilhom gran mbagħad kellu partner li l għadu magħha u għandu boy u girl. Ġuvnu xebba, s-samsom maħuti. Dak iż-żmien illi kont għadni ngħix magħhom man-nanna u mad-dadi, il-partner illi kellu lillum li jiena kbira ħanifhimha kienet offrietlu biex imur jgħix magħha. Li kieku kien ieħor kien jgħid isma' ħamorru ngħixu mal-partner, mhux hekk. Però jiena kont ngħidlu jiena qiegħda happy man-nanna nibża illi jekk immur ngħix ma' mara barranija fil-verità. Dak iż-żmien hekk kienet? Eżatt, niddejja. Jien kelli 12, ġifieri ma kontx kbira. Kont għadek qed tikber. Eżatt. Però missieri qatt ma telaq. Kien jidilha l-tifla qiegħda miegħi u mhijiex lesta illi timmuvja minn man-nanna jiena ħanibqgħu. Qed ittini eżax ma tantx taw min jirraġuna. U telaq mbagħad jgħix magħha kif jiena tlaqt minn miegħu li għalih kienet daqqa oħra liħ. Inti fil-fatt iddeċidejt murtejx. Meta kelli 13 mal-mama. Hija xi ħaġa funny ta' daħq, però niftakar kont ġejt mill-iskola, in-nanna li kont ngħix magħhom id-dadi kienet għamlet ir-ruż bil-kari ta' fatlu iżbib u jien ma nħobbux u ta' tifla li jiena u ta' rasibsa li jiena għatlu ma rridux ma rridx niekul. U missieri l-lum l-tfal tiegħi tajdilhom l-istess. Kważi kuljum. Dak hemm u dak tikol. Mhux hekk. U jien għedtlu le rrid xi ħaġa oħra, għedtlu kif iddejjaqt. Qabesu u jaħasra miskin bla fini ta' xejn għalli iddejjaqt ta' x'għandek tagħmel. Imma nifhmu 100% illi żgur ma kienx qed imur għal dak l-estrem. U dak iż-żmien il-mami, ovvjament aħna konna mbagħad irġajna qed nintaqgħu ta' kuljum u hekk mal-mami, kellha villeġġatura, kont qed insib ħafna u nsemmek, għamilt il-ħbieb, eċetera, u moħħi flikja u għetlu ħammur mad-dadi. Mal-mami, sorry. Kif għalt li l-mami għalt li ddaħħalniex, għalt li fis-sens jiena minix ħantik is-support u ngħidlek ejja miegħi, għalt li xina naf li missierek dejjem kien hemm għalik, aħsibha sew, għettila le, u kont isni ċerta. Meta kont mortaqtlu niftakar oħra illi kien ġi fil-karozza, konna fil-karozza, kien tafa rasu fuq kuxtejja u kien qalli ta' ommok ħassejta. Imma l-firda għax inti qed taraħ kuljum u mbagħad ġejt li naraħ fil-weekends biss. Għax mbagħad qisna x-xift jgħajna. So kienet kera, kienet daqqa oħra dadi, però dejjem baqa' hemm għalija sal-lum il-ġurnata. Nħobbu wisq. Laqres ma kienx huwa għalija u fil-verità. Podcast nikbi ġejja naħseb. Imma kemm sabiħa li nara di relazzjoni li kellek inti mal-pappa tiegħek li dejjem poġġik l-ewwel u meta tħares lura tħoss ċertu guilt li tajt tlaqt il-papa għamiltlu hekk. Li weġġajtu wara li tħossa ftit u ovvjament. Però il-fatt li naf li xorta bqajt in kontakt miegħu kien jiġi għalija u jiġi għalija x'jien l-mammi tiegħi ma sux. So meta kont inkun mal-mami u kien ikun imissni miegħu jiġi għalija u jerġa' jwassalni xi 4 darbit fil-ġimgħa.
Ġifieri u anke kon norqod għandu, ġieli kon ngħidlu nixtieq norqod għand in-nanna, issa u tinsiex illi kien marriex mal-partner. Kon ngħidlu nistgħu meta nkunu misni miegħek norqdu għand in-nanna, kien jitla' minn mal-partner u norqdu għand in-nanna. Basta lili Anthony. Anthony, kemm intħelu Anthony. Dejjem kien jikkuntentani f'kollox. Li fċertu affarijiet meta ġejt biex nikber, il-fatt li meta tkun żgħira tkun spoiled ħafna. Mbagħad batejt naqra fiha, fis-sens għaxina id-dadi dejjem li isma' il-ċikka tal-klassi għandha dit-temprina. Titbħala, tlaqna nixxuha. Nixtieq mur Popeye Village dak iż-żmien, titmur, ejja mmorru. Nixtieq il-kuġina tiegħi miegħi ċempilla. Allura ġejt, tlajt li jiena nieħu kollox. Ovvjament meta tiġi biex tikber impossibbli tieħu kollox li trid jekk mhux issa, tista' tieħu li trid jekk taħdem għaliha, imma jiena rrid dilmag issa, irrid ċurket issa, ma tistax. Imma inti taf li l-papa tiegħek kien jagħmel hekk. Issa nifhmu 100%. Inqas tommok. Eżatt. Jiġifieri naf li inti tajli jiena drajt li rrid issa, imma kellek xi ħaġa nieqsa. Fajtek dak iż-żmien. U jiena naħseb li anke inti meta ddeċidejt ta' 13 li tmur tgħix mal-mama tiegħek, naħseb li kien hemm forsi parti minnek li ejja ngħiduha kif inhi. Forsi jinġib dak li tlift. Inti minn 6 sa 13 dawk huma snin importanti f'ħajjitna. Inti kellek innuqqas, kellek in-nanna, imma kellek innuqqas tommok, jiġifieri kien hemm parti kbira minn ġo fik li xtaqet. Xiġifieri kolli l-ommi miegħi. Ma nafx xiġifieri dik. Eżin ninkellima l-ommi jinħobba u llum il-ġurnata nista' ngħid illi minn wara s-separation li kelli jiena personali ġejna ħafna iktar close, jiġifieri jiena close ma' ommi, però qatt ma jekk tgħid li ħanilqa' 36 jiena. Kemm il-darba mort tieħu kafè ma' ommok? Naħseb darbtejn. Kemm il-darba għanqetek ommok? Forsi f'xi birthday, imma m'inhiex spiċċaj ġejtek jiena. Jista' il-każ forsi meta kont żgħira, però m'inhiex ħafna ravink jiena. Forsi n-nies fuq social media jarawni nanna it-tfal jew inħu xi stories inħobbhom u ninżel fin-nara lihom, però minix dik tip ta' persuna illi ħin kollu kemm inħobbok nanna eżempju issa lhom il-ġurnata kif ikunu jmisshom miegħi, ovvjament ikun inni 3 days ma naraħħom. Nanna u hekk imma semmek il-3 days li ħajkunu miegħi ħanilab magħhom, ħanuħroġhom, jorqdu miegħi fl-istess sodda, it-tifla tgħidli ma fis-Sydney. Mela tnejnek ma rasa. Inti taf minn xi ġaddejt int. Iva, imma isek meta tkun fis-sitwazzjoni ma qasnaf kif ħanqbad infema, meta nkun qed nitkellem issa miegħek nibda ngħid istra vera. Però meta qisu jintnesew l-affarijiet ma tirrealizzax inti minn xi għaddejt meta kun żgħira. U tirrabja miegħek innifsek li forsi tixtieq li tkun iktar għalfejn minix iktar affectionate. Ejju, taffettwana ħafna. Eżempju, Milux kelli żgħir ma jiflaħx, u skużi tella, u jien għandit il-kbira. Elejna, għandha biża kbira meta tara xi ħadd jagħmel hekk. Kif rat il-hu għamel hekk, tagħha penikettek, ċemplet il-papa tagħha, u qaltlu papa qaltlu ejja li qaltlu milix ħanurqod hawnhekk. U jien bdejt nipprova ngħidilha issa norqdu f'kamra oħra, ġekt mhux ħajjerġa' x'kellu s-sola ġġalu hekk. Qedtilha għalfejn ma tix torqod hawnhekk, qalt li qalt ħammur mal-papa, qalt li għaxa kif issidna ħafna. Dak il-ħin moħħi ħassejta ħafna. Issa jiena naf li t-tifla kemm tħobb li tħobb il-missiera jew vice versa, imma dak il-ħin kif smajta u qalt li ħammur mal-papa x'għandi bżonn nitfisset bħalissa. Dak il-ħin kienet trigger ġomu, le kont ħażin ħafna, kif telqet, ġifieri mis-sera ġija li 11 ta' bil-lejl, kif telqet ninfaq nikbi bikja, għax immija xi ħaġa illi
nidġilet kemm nidġilet ma nħoss. Mhux ma nħoss għalihom. Le, hemm blokk. Ejwa, hemm ħajt illi ma ġifieri tkellimt mal-palissa mat-terapista u hekk. Jgħidulek li ċerta ta' li aħna għandna ġofina dak li jgħidulu your inner child. Eżatt. U inti trid. U by time. Tik taħfer. Eżatt. Lill-inner child, taħfer lill-ommok, tirrikonoxxi dak kollu li għaddejt minnu inti. Takes time. Eżatt. Imma forsi ħaġa li ngħidlek jiena tkunx kattiva miegħek innifsek għax inti għaddejt inti ma twilidxek, inti l-esperjenzi li ħankomplu nitkellmu fuqhom ġeluk isek tinala u tipproteġi lilek innifsek. Għax inti laħat ma sibx il-ħadd jipproteġik. Tipproteġi lilek innifsek. Pjuttost sa meta kelli 18, 19, 20, meta suppost qed tieħu ħsiebek ommok, spiċċajt jien ħsieba. Int mortejx mal-mama. Eżatt. Il-mama kellha tifla, tifel, 2 boys għandha l-mami. 2 boys. Tifel żgħir, kienet pregnant bejja l-ieħor bit-tieni baby. U inti spiċċajt tuħu ħsieb iktar tard half brothers jiġu. Il-mama tiegħek ukoll għax il-mama tiegħek tista' tkompli inti. In the meantime illi l-mami kienet pregnant bħija żgħir, dak iż-żmien kienet ġie xokk ieħor fuqi għaliex persuna fil-qrib tal-familja. Mhux tal-familja, mal-familja. Mhux parti mill-familja. Le, mhux parti mill-familja, però kien qrib ħafna dak iż-żmien. Kien it-tantani darbtej. Kemm kellek żmien? 40. Kont għadniet naqbad noħroġ, witilajn dak iż-żmien. Hekk. Ma tantanix ma misnix fiżikament, però messaġġi jidħol fuqek ta' parsi m'għandunax, inti tkun qed tinża, jien moħħi mifquh, u mbagħad jipprova jixtrik bil-flus, tgħid il-mami, tgħid lin-nanna, whatever dak iż-żmien, inti kaxalliri Maltin, jien moħħi ħajsplodi. Il-mami pregnant, nibża ngħidilha, jiġri xi ħaġa lilha jew il-ħija. Imma ta' 14 kont taf, da ma suppost. Eżatt, ġifieri jekk jiena qiegħda f'post u qed ninża u jidħol fuqek u ħafna kliem u messaġġi mhix sbieħ, ġifieri l-abbuż mhux bil-fors irid ikun fiżikament, ġifieri għalija moħħi u jkun darba mod, imma inti bniedem ma tajtux wiċċu ħajjibqa' u jibqa'. Dik kienet daqq oħra lija li jiena qisni ninagħlaq. U int ħassejtek ma stajt il-ħadd? Mal-mami ma stajtx nitkellem eżin il-fatt li kienet pregnant kienet kważi waslet fl-aħħar li rrid noqgħod attenta. In-nanna id-dadi il-kuku mhux nitkellem miegħu. Kien jagħmel traġedja. Kien jagħmel murder żgur. U in-nanna li tiġihom mill-mami kont nibża ngħidilha wkoll għaliex kien ħajinqala ħafna nkwiet. Allura preferejt illi għal dak iż-żmien inżomm kollox fija. Wellbees.mt, your favourite online supermarket. Free delivery on orders of €65 or more. Skema nikru biex nassistu. Ikri l-awtorità ta' djar u verifika minn kirja garantita għal 10 snin. Kirja bil-qoddim sa' 6 xhur u eżenzjoni ta' taxxa fuq il-kirja. Għal aktar informazzjoni żur is-sit housingauthority.gov.mt. Ma taf kemm hu pis kbir. Ħafna. Il-fatt li inti in-nannet tkellmek qed issemmilek il-persuna u inti trid tilaba tal-kul li ma ġara xejn imma inti u ma taf xejn u kollu wara inti qed tibża tmur titkellem. Hija kera ħafna. Kera ħaħseb wara meta bildem jgħaddi fiżikament imma hija xi ħaġa kera ħafna. U l-età kollox. Eżatt, tkissillek moħħok.
li jumbat id-deċidejt li biex żgur nħossni sejf, mort ngħix erġajt. Minn missieri, minn għand ommi, u mbagħad erġajt mort ngħix man nanna ommi l-mami jimma, illi kull ħafna minn jafuha, nanna bus ġifieri. Mort u għamilt 12 years magħha. U kemm kellek żmien ġifieri meta mort man nanna? Minn 14 sa 26. Jiġifieri tlaqt speċifikament biex to remove yourself. Eżatt. Biex forsi. Però in the meantime, il-mama tiegħek weldet. Eżatt. Wara li weldet, hija beda jikber, ma meta kellha hija kellu dawk il-4-5 iż-żgħir, għax imbagħad il-kbir kellu 10-11. Il-mama tiegħi waqgħet fil-vizzju tax-xurb. Kienet another step. Illi fejn jiena suppost qed nikber qed noħroġ qiegħda xebba. Insib is-sapport tal-mammi jiena forsi dak iż-żmien kont noħroġ ma' xi boyfriend jew hekk qed nista' nitkellem magħha jew hekk jien xejn. Għaliex jiena rid nieħu ħsieb il-mammi. Spiċċajtu ħsieb il-mammi. Niġru bija jiena u n-nanna li tiġi omma, niġru bija biex fittex lajnuna u tgħid it-talb u maqasna kienet għażiritna u kienet ibsalija illi kelli damet il-bicċa xogħol ġifieri 18, 19, 20 sa ftit qabel ma dak iż-żmien iżżewwiġ ġifieri baqgħet għaddejja. Fejn mbagħad jasal ċertu momenti illi inti tkun qed tikber u tibda tifhem ħafna iktar l-affarijiet differenti ikollok 24 għal meta ikollok 40. Mhux hekk. Tasal f'ċertu punt illi taqta' qalbek. Kemm jiena u anke nanna ta' ġifieri omma. Yes, għax miegħek dik il-persuna ma tistax iġġiba lura. Imma mbagħad bil-għajnuna talla bl-għajnuna illi fiċċejna, ġifieri huwa tajjeb ħafna li fittex l-għajnuna, nifhem il-mammi li dak iż-żmien kellha depression. U l-ar meta ma taċċettaħħiex. Mhux hekk illum il-ġurnata tajt isma' persuna meta persuna jmiss mal-alkohol, id-drogi, any addiction. Vizzju. Dik il-persuna tkun qed tipprova toqtol parti minna nnifisha. Eżatt. Bl-Ingliż ngħidu to numb it out biex inti ma tibqax. U kienet tgħidilna għax meta ma tkunx taħt l-effett tax-xorb tkun mitmara, isnik nitkellem miegħek. U konna ngħidilha jien. Mela. Għalfejn kienet tgħidli għax meta nixrob ninsa. Imma x'qed ħalli warajk hija kera ħafna. Imma l-importanti li taċċettax għall-bidu konna ngħidula ejja mmorru nfittxu lajnuna. Le għax jien m'għandi xejn, jiena tajba. Mela mhux hekk. Imma once li mbagħad inti taċċetta il-problema li inti għaddejja iwa jemmur għall-lajnuna, mhux qed ngħidlek mill-lum għal-għada, imma il-fatt li qed tara il-proċess sejr il-qudiem qed tal-inqas minix qed naħli l-ħin għax għall-bidu hekk tibda tħossok taħli l-ħin. Plus illi jiena kont qed inħossni qed naħli l-ħin għax fejn suppost is-sibt wasal is-sibt, wasal il-weekend u jien naħriġ ma' sħabi. Ma biex tuħu ħsieb. Għax ma kontx ħanafdal il-ħuti. Maħħa, taf kif ġifieri. Imma l-lum tinguż mhux illum ilha kemm għandha żmien Elejna. Elejna kienet meta twildet Elejna kienet iċ-cherry on the cake illi ommi min iswed teqleb għall-abjad. Ġifieri ilha issa 9 years ma tmiss xejn. Kif kien it-trigger x'tgħidlek tiġġieli titkellmu it-trigger x'kien? Għax meta wellet il-Elejna jiena dak iż-żmien kont qed ninqara cold magħha wara li konna għaddejna etc. Niftakar meta ġiet tara l-Elejna l-isptar għattila terfaħħix. Kont għadni rabjata magħha. U insomma qalt li jien wedek qalt li ma tajtx lilek anti din it-tifla u nista' niggaranti jiena ġifieri għax żgur fejn toqgħod Elejna ma nqgħodx jiena tħobba immens. U kienet għamlet li dik il-weda u qalt li jien wedek illi ħampattilek kollox ma' Elejna. U żammita. Kif tħossok imma li tara il-mama tiegħek tkun din in-nanna għalija d-dinja issa imma
miegħek qatt ma kienet dik l-om li xtaqt? Għalija il-fatt li issa qiegħda tajba mat-tifla tiegħi naħfrilha. Fis-sens li kieku bqajna sejrin kif qed ngħidlek taqta' qalbek u ma nafx kieku fejn qegħdin. Imma il-fatt illi wan żammet il-kelma tagħha. Illi ma kienitx kif kienet qabel. Ta' dak il-mument. Eżatt, ġifieri għadha sal-lum żammet il-kelma tagħha. U kif jgħid meta jkollok it-tfal, jekk tħobb l-tfal, it-tfal tiegħi isek qed tħobb lili. U jekk għandek xi ħaġa tiegħi l-tfal tgħix lili. Allura il-fatt illi naraħħa momija fuq it-tfal tiegħi isek mhux ħanejdlek tinsi il-passat għal kollox, imma naħfrilha eżin u laqas nixtieq ngħid il-kelma naħfrilha għax fil-verità naf illi dak iż-żmien kienet għaddejja minn mument ħażin, perjodu li jista' jgħaddi minn kuljum. Kulħadd. U oħra li nixtieq il-mami dak iż-żmien illi kienet għaddejja minn dawn l-affarijiet meta ssaparat minn mal-mami marret merħba bik, etc. In-nanna li tiġi omma tant kemm kienet irrabjata liha illi ma kienx ta' support. Allura ommi spiċċat żmien il-mama tiegħek? 27. Ġifieri il-mammi spiċċat. Waħda. Jiena l-lum il-ġurnata illi għaddejt minn dik is-sitwazzjoni, Alla ħares ma kellix is-support tal-familja. So hemmhekk imbagħad iktar nifhem il-mami għal xiex kella ta' għal affarijiet biex forsi jissib il-wens. Ħassieta abbandonata minn Eżatt. Li mbagħad abbandonat Eżatt. lilek. Eżatt. So illum nifhimha wkoll il-mami, fimt, ġifieri jekk ma jkollokx is-support minn ommok. Kienet katina, waħda ma kelli support mill-oħra, u mbagħad spiċċajt jiena żgħira pendlu fin-nofs. Però inti qed dik il-katina tajjeb. Ejwa. Issa inti żewwiġt żgħira wkoll, iż-żewwiġt ta' 26. Meta tħares lura taħseb li iż-żewwiġt għax vera rrid tiżżewweġ ma noħdux mill-fatt li ħabbejt lill-ex raġel tiegħek. Jew imma kont qed dik ir-rodjen ta' 14-il sena rid tipproteġija, rid tibni l-familja tiegħek biex forsi għax inti il-papa, in-nanna, għand ommok, għand in-nanna isek rid jiena dejjem xtaqt familja. Jiena rid il-familja. It-tfal dejjem kienu x-xewqa tiegħi, ġifieri anke meta kelli 16-17 dejjem u kont narani bit-tfal. Infatti meta kontet naħsbu għal Elena, waħda mill-biżat li kelli li forsi ma jkunx jista' jkolli tfal jew hekk li hija naħseb il-ħsieb ta' kull mara jiena. So iż-żewwieġ taqax vera rrid niżżewweġ, rrid il-familja. Dak iż-żmien kont inħobb mill-ex raġel tiegħi, ġifieri xejn bi sforz, xejn biex forsi naħbi l-affarijiet li għaddejt minnhom li żewwiġt għax vera rrid niżżewweġ. Għamilt 15-il sena. Ejwa. X'ismu l-ex raġel? Manuel. Għamilt 15-il sena ma' Manuel u għatli inti stess għatli mela fuq social media aħna konna nidru bħal The perfect couple. The perfect couple. Imma, ifimni, kulħadd jaf li l-ebda relazzjoni mi perfetta li wara ċertu snin forsi jinqalaw xi problemi li jistgħu jissolvu, problemi li jibqgħu jiggravaw. U meta tkun fuq is-social media isu ċertu deċiżjonijiet isek trid iżżomm f'moħħok li kulħadd ħajkun qed iħares lejk. Fil-fatt inti għatli temminni kienu jibatuli messaġġi u jgħiduli isma' mhux qed nara ċurkett. Eżatt. Jibatulek isma' inti rajt għax m'iniex qed narak biċ-ċurkett tagħti. Wow. Ġifieri ovvjament min ikun fuq social media bħali ħad jidħol għalija għax trid inti. Mela, fimtek. Pero jiġu momenti li inti
jiġru affarijiet fejn tkun tixtieq tinqata' naqra għalik Mhux waħdek, jew ma tkunx tixtieq issemmi ċertu Mhux affarijiet. hekk. You don't need to share everything, Imma ma imma tistax, ma tistax. Fimtek. Ovvjament xorta nemmen illi ċertu affarijiet toqgħod lura u żomm ċertu affarijiet privati. Iva. Però one way or another, da meta jiena konna bdejna bil-separazzjoni, ma morġ hemm barra u għedt xina nissapara l-ewwel nies inti tkun taħċok issa irrelevanti min ħaddaqqa, min għamel lil min, jaf ikun hemm Separazzjoni deċiżjoni. hija separazzjoni. bejn it-tnej, Però Tqila. iż-żewġ naħat ħajħduha kemm jekk tajt id-daqqa jew anke jekk Mhux lajt hekk, id-daqqa għax mela, il-proċess irid jgħaddi Il-proċess huwa kif? ħafna. Titbiħ id-dar, Ħafna. it-tfal. Ikun hemm it-tfal dik il-ġurnata li aħna ddeċidejna li rridu ngħidu lil-lejna il-ġeks kellu for Żgħir. għadu sissa fis-sens daħal fir-rutina hekk imma Elejna qed text ħafna ma' missiera, ħafna. U mhux għax miegħi ma miegħi toħod għalija jiena for granted, fimt anke jekk ngħid magħha. Ngħidilha il-papa hekk tagħmillu, tgħidli lax nibża minnu, minni le. Ġifieri, imma meta ġejna biex ngħidula. Pero intkom għamiltu kollox kif suppost. By the book, Mortu għat-tfal, għand iva. terapista, għattu tieħdu Bil-karta u l-bajru. bil-noti, iġifiri. Għax żgur mill li kieku morna jiena u fuq il-mejda tal-kċina. Mhux ħalli dira dit-tifla jiena u jiena l-papa daqsik. Imma tinsix. Ara minn xiex għaddit rodjen minħabba s-separazzjoni. Iktar li għaddejt minnu jiena Ma żgur rridtix. li tfal tiegħi mhux ħajaddu kwart. Tgħid li ommok issapara u inti ssaparajt. Le, le. Imma fil-verità mhux is-separazzjoni hija l-kera, imma x'jiġri wara. Mhux hekk. It-tfal. Irrelevanti l-om u l-missier jekux fl-imkien. Vera. L-importanti illi it-tfal xorta jitilaw fl-imħabba kemm tal-missier u tal-om u kif inti iddaħħalhom fir-rutina. Kemm tara lili, tara l-missier, kemm jaraw, għax diġak ninsih miskin, imma kemm jaraw lili, jaraw il-missierhom. Aħna shared parenting, ġifieri jekk ġemma fija 50 sija, 25 miegħi, 25 miegħu. Jiena naraħħa kif għandu jkun. Għax it-tfal huma ta' tnejn. Eżatt, eżatt. Issa ja forsi jkun hemm xi konsegwenzi mhux fil-każ tiegħi f'taħat ieħor għax U jaff forsi jinbidlu. imma jiena qed nitkellem fuq l-affarijiet U eżatt. bħalissa ekk għalik taħdem. Eżatt, iwa. U anki it-tfal tajdli xkif imma daħlu fir-rutina mill-ewwel, L-tfal asqat ma Elejna għaltinna xi ħaġa u s-saqsi. Anki eżempju l-aħħar Parents Day li kellna. Konna nitkellmu mat-teacher ta' Elejna speċjalment u ovvjament kemm jiena u kemm missiera l-ewwel ħaġa li saqsejnija kif inhi t-tifla fil-klassi qiegħda kwieta, ġieli semmitlek xi ħaġa taf kif moħħu. U għaltinna you are doing a great job. Kif ħassejt dak? Fqajt nikbi ju. Fqajt nikbi anki missiera mezzjona ruħu għaliex tismaħ inti dik il-biża tiegħek mhux għax issaparajt ma' missier it-tfal, eżin il-proċess huwa ikraħ sakemm anki inti nnifsek tidħol, imma once li jkun hemm it-tfal, il-biża tiegħek hija illi jew jaqgħulek Yes, xi depression, xi vizzju, Rabja. trauma, Mhux hekk, rabja, mhux hekk. il għaliex dik inti il-main focus ikun tiegħek ma rnexxi xi żwieġ tagħna m'hemmx tagħmel. Issa we focus on the kids, dawk huma importanti. Fil-verità dak li fadal bejnietna sakemm jieħdu l-aħħar nifsuma, nesper li nieħdu jien qabilhom. Imma dak huwa l-commitment. Issa Brava, dak hu li hu. brava. It-tfal huma priorità għal kollox, għal kollox. Isma, baqna xi 10 minuti oħra. Mela fast forward naqra. Ejwa, U ltqajt ma' Manuela. Manuel. U ġara xi ħaġa li inti bidu qatt ma kont kajoski. qed Nistenna. tistenna. Inti qabel Manuela qatt ħassejtek
attratta lejn mara? Never. Li għalija kien xokk ieħor. Nkomplu nżidu, ma importax. Imma jiena għalija kienet xokk kbir. Meta mort għand it-terapist dħaltlu fil-kamra, nikbi, miġnuna, u bdejt ngħidlu għamilli xi ħaġa. Għax di mhix jiena. Irranġani. Bedi jgħidli l-ewwel nies beda jgħidli kalmax, ansjetà ma sax nieħu nifs, etc. Imma mbagħad ħallek huwa tajjeb li tmur fit-tex lajnuna meta jiġu dawn l-affarijiet. Ikkalmani u kliem it-terapista mhux kliemi illi inti tħobb il-persuna irrelevanti jekk hux raġel jew mara. Diffiċli tifhimha anki jendhom biex nifhem li l-nifsi. Kif jista' jkun. Imma n-nies hemm barra jekk ma tgħaddix minna jew ikollok il xi ħadd viċin li qed mill-istess sitwazzjoni, qatt ma ħajfmek. Jien l-ewwel waħda għandi ħbib tiegħi illi naf illi qabel kienu miżżewġin raġel u mara u issa qegħdin koppja ma' mara li jien dak iż-żmien kif sirt naf Ma stajtx tifhimhom. kif jista' jkun. Għalhekk ma tittajt xejn fil-verità, illum qiegħda fl-istess u meta ġara li ġara tiegħi ma min mort nitkellem magħha. Għax daqskemm tista' tifhimni illi għaddiet mill-istess affarijiet bħali. Orrejt, titkellimt man-nanna, mal-mami, ma' missieri. Kif ħassejtek li kellek, ovvjament, Sakemm tgħidilhom. kellek tgħidilhom, kif? Hija 2 minutes fil-verità, 2 minutes kollox, pero dawk it-2 minutes tħossok ħatmut. Believe it or not, il-missier l-iktar persuna illi kelli traduzzjoni kif ħanajdlu u l-iktar huwa wieħed li kien kalm Oh, Anthony the best. illa li xiena ansjeta kbira nikbi u għatlu il-reaction tiegħu għannaqni qafasni miegħu għalli binti kont għadek u tibqa'. Oh, And that was it. So, missieri għalek għatlek l-ewwel għadu sallu il-support tiegħu. Il-mami u n-nanna tantx ħadu tajjeb għal-bidu ngħid il-verità. Speċjalment in-nanna illi nifhem illi għandha l-età, forsi naqra iktar konservattiva. old-minded, pero kienet għaltili li naqsek tiġix lawek u imma illum il-ġurnata nixu magħha. Nanna, xisima? Helen. Nanna Helen, all right, issa Manuela. All right. Imma ħeża kemm bniedem jifmek diffiċli ħafna. Imma għawedin issa. Nerġaw immorru lura għas-social media. Għax di mod Alison li tgħixem wara iddeċidiet li issa qed tħobb mar oħra, imma issa din nitkellmu fuq Rodjen li għandha ħafna followers fuq ħafna platforms. Nemmen illi kieku tellajt ritratt ma' partner raġel u kol kien ħajkun hemm. Mhux hekk. Għax da kif ngħidu la tkun fuq social media. Imma kulħadd kienet jippretendi li eventwalment ikollok relazzjoni oħra tajjeb. Mhix hekk bħalma jista' jkollu kulħadd. Ħassejt inti tajt, okay, irrid ngħid il kulħadd li jiena issa qed inħobb mara oħra. Dakinhar li tfajt ir-ritratt, ma nafx kemm il-darba kont ħanafasa xer, waqt li jibqalek loading, cancel uploading. Vera? Mhix ix kont tibżal iktar Rodjen? Min nies. Li ħajgħidu xiex? Ħafna affarijiet. L-ewwel nies kif jamat, priorità it-tfal. Ġifieri jiena ma rridx nitfa' xi ħaġa hemm barra illi t-tfal ma jafux biha. So jiena rrid inkun ċerta f'kollox. Li once illi mbagħad jafu it-tfal. Kif għattilhom it-tfal? Għax għadhom żgħar ukoll. Ma morġ fuqhom melu għettilhom isma' xekk u għaxek, fimti ġifieri. Il-fatt illi hija mara għat-tfal bdiet hija ħabiba.
Muxek. Taf kif ġifiri, kienet ħafna iktar plain sailing kif jgħidu. Li kieku kien partner raġel, żgur ma kontx illaqgħhom daqshekk kmieni, għaliex wis konfuża il-ħaġa għalihom. Imma bdejna bi friends, hija għandha imħabba kbira lejhom u it-tfal jafu u juruk weħidhom. Ġifieri huma ħajħossu minn uħobbhom u minn le, għax huma jiġġennu għalija wkoll. Ġifieri imma mbagħad elejna f'din is-sena li aħna kellna iċ-change kollha kemm aħna, elejna kibret ħafna. M'għadix elejna ta' sena u nofsilu illi childish. Il-mod kif titkellem magħha ħadet spinta kbira. U meta jiena tkellimt magħha qalt li mommi lilek tħobbok. Lilna tħobbna, I don't care. Ovvjament moħħok imur forsi jekk jgħidula xi ħaġa l-iskola. Forsi bullying. Eżatt, il-bullying kont nibsa ħafna minnu. Xi ħaġa li għaddejt minna inti il-bullying għal żmien twil. Ġifieri jiena kelli bullying meta kont żgħira u kelli bullying fuq ommi u missieri. Issa ma kienx hemm nisa u irġiel fin-nofs, imma ġifieri il-bullying jista' jsir fuq kollox, irrelevanti għax ommok qiegħda ma' mara. Illum il-ġurnata nemmen illi is-soċjetà hija ħafna iktar differenti, ħafna iktar imħuħ miftuħin għavolija xorta. Meta jridu jnigżuk ħajnigżuk. Però at the end of the day jiena li interessani illi ma missierhom qiegħda b'reputazzjoni tajba b'rispett tat-tfal. It-tfal huma maħbubin minn kulħadd, jiena qiegħda kuntenta, so dik li interessani l-lum il-ġurnata għax inkella tifqa' moħħok toqgħod tgħid għax jgħidu hekk jew jgħidu hekk. So ovvjament ikun hemm il-biżat. Bil-fors li jkollok il-biża, bil-fors. U nimmaġina li kellek kummenti negattivi. Ara, fuq il-pjattaforma, fuq il-ritratt illi tfajt fuq il-pjattaforma tiegħi kemm Facebook, kemm Instagram ma kelli l-ebda wieħed. Ġifieri jiena naf illi il-followers illi followjaw lili għax vera jħobbu jirrispettaw lili. Però jkun hemm ċertu kummenti illa għaliex kien hemm page partikolari illi din ħadet ir-ritratt tiegħi u tifatu. U kien hemm hate comments, però jiena mhux li ma taqbilx għax jiena qed inħobb mara li ddejjaqni li inti tibni storja. Inti ma tafx ġara. Ma tafx xejn. Ma tafx minn xi xejn. Il-Manwela ma tafix. Ma tistax tiġdikaħħa. Aslilek? Laqas li naħseb wara dal-podcast jien qasqat ma tkellimt fuq dawn l-affarijiet li tkellimt illum. Just illi ġieli semmejt iwa l-mammi tiegħi, il-mammi u l-papa kienu separati, però qatt ma dħalt in detailek. So illum ħajnfetaħ kollox. Imma ma tistax tibni storja. Għandek l-opinjoni tiegħek, ma tweġġawx il dak li jkun għax min jaf kemm irqatt, min jaf kemm kpejġu l-karozza waħdi, jinsa kemm aċċettajt wan li jien li l-nifsi. Aċċettawni tal-familja. Rajt li it-tfal dejjem inżommhom priorità u ma ntihomx trauma. U mbagħad tiġi inti tħarref dawk li dejquni. Nista' ngħidlek. I am super proud of you. Taf għalfej? Għax poġġejt lilek innifsek l-ewwel. Tajt priorità lilek innifsek. Li inti għat jekk jiena qed inħobb lil din il-mara għal darba ħanażel lil-nifsi. Int għażilt lilek innifsek. Stajt bżajt, stajt. Eżatt. Imma le. Stajt bżajt, stajt ħrabt, stajt inħbejt. Għamilt ċertu xhur moħbija, fimt. Però għażilt li tħobb lilek innifsek għax ħassejt li l-imħabba li għandek lejn Manwela, li qed nemmen li anki din l-imħabba ta' Manwela lilek bħala persuna qed tagħmlek iktar li turi affection. Inħossni li wara dan il-proċess kollu li ġara mill-bidu sal-aħħar sal-lum inħossni ħafna iktar anke f'ċertu deċiżjonijiet fuq jekk forsi qabel kont noqgħod lura ngħid sa jien għamil dal-pass ma nħux dal-pass għamilha. Ġifieri issa dik kienet iċ-cherry on the cake fejn jiena noħroġ
mill-qoxra. U li nuri li jekk jiena irrid il-ħaġa, orrejt jekk forsi mhux illum, imma by time meħem. Jiena nemmen ukoll li inti kbirt ħafna bin-nuqqas tal-imħabba ta' li hija mara. Allora naħseb li Manuela ukoll b'xi mod qed timlilek dak il-vojt li inti kellek. U il-fatt li hija mara, l-istint ta' mara dejjem jibqa' stint ta' mara, jiġifieri anke titkellem magħha differenti, għaliex mara ħad jifmek ħafna iktar. Ovvjament m'intix ħad tidħol f'relazzjoni ma' mara minħabba l-affarijiet, imma hija tara d-differenza fil-verità. Jien naf anke f'affarijiet tad-dar jew hekk tinduna illi she is a woman. U issa immuvjajt. Qegħdin fil-proċess. Għandek id-dar tiegħek issa ħatibda a new chapter. Eżatt. Vera looking forward. Anki għatfall. Għandhom id-dar tagħhom, jalla jkollhom issa mal-papa tagħhom ukoll ġifieri, imma moħħni dejjem fit-tfal li moħħni nibda ngħid eżempju jibdew titkellem eżempju Elena ma' xi ħadd tal-klassi tagħha, mhuwax id-dar tiegħi, forsi Elena tħossha naqra ħażina Missa tista' tgħid id-dar tiegħek. Iva. Rodien, grazzi ħafna tal-li ġejt. Tal-istedin. Grazzi ħafna tal-li għafdajtni u għafdajt tal-ispazju biex tiftaħ qalbek u forsi titkellem fuq affarijiet li ma kienux daqshekk faċli. No. Faċli għalik. L-ewwel darba. Però jiena nemmen li permezz tal-fatt li inti tajt l-istorja tiegħek forsi dak li jkun qabel ma jitfa' dak il-kumment jew qabel ma jiġġudika Diki li xi ħadd jagħmel pass lura u jgħid kemm ma kontx naf minn xi xaddiet dik il-persuna għax kollha kemm aħna għandna storja. Kulħadd, eżatt. Ġifieri grazzi ħafna u jalla l-ġid kollu lilek il-Manuela, lil-Manuel, lil-mama, x'isem il-mama? Silvana, l-għu ma semmejniex. Il-kulħadd, jalla ikolkom dak kollu li tixtieq. Grazzi. Qabel ma titlaq. Mela hekk għandi fwieħa. Thank you. Capitine by Gref. Grazzi lil Taj Biex Perfumery. U hawnhekk għandi naqra xemma ħelwa għaddar il-ġdida. Tajba. Issa nżanżnuha. Iva, grazzi lil Valletta Glass. Rodien, jiena ħanibqa' niffollowjak, tajjeb, ħannara d-dar u nara kollox. U jalla kollox imur kif tixtieq inti u Grazzi. Nerġa' ngħidlek grazzi tal-liqsa. Grazzi inti tal-istedin. Grazzi. Mela, qabel ma nagħlqu nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali lil Morgan għal ħwejjeġ, Gabbivella għal makeup, Wedge Studio għal xari, Valletta Glass għal ġojellerija u Luxona tas-set. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Dacia Malta, KFC, Welby's Supermarket, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Valletta Glass.